pla tuwa opera film illi inħaddem fis-sajf ta' 2021? Blatz huwa film operistiku parti mill-proġett Belt il-Bniedem. F'din ir-rokna t-tim tagħna iltaqa' ma' Umberto Bodiċċiċ li tiskuta t-tifsil u t-tifsir tal-kostumi użati għal din il-produzzjoni. Taħt il-produzzjoni ta' Michele Anton Vassalli College illi taħt l-iskejjel kollha tal-Visual and Performing Arts Malta u Għawdex u li huwa it-tieni produzzjoni minn sensila ta' tliet opri miktuba bil-Malti tal-mużika tal-Maestro Dr. Ruben Patch taħt il-kappa tal-proġett Belt il-Bniedem. Din is-sensila ta' opri tifoka fuq il periodi differenti tal-istorja Maltija u blat in partikolari jieħu l-periodu tal-Tieni Gwerra Dinjija. Id-disin tal-kostumi jieħu in konsiderazzjoni ħafna il-fatt li l-opra għandha l-periodu tagħha fi żmien ftit qabel it-Tieni Gwerra Dinjija u matul it-Tieni Gwerra Dinjija. So l-ewwel ħaġa li jsir f'dak f'dan l-aspett huwa illi jsir riċerka f'tal-każ tal-kostumi tal-mod ta' kif il-Maltin kien jilbsu fin-1940s u tibda tidentifika l-elementi illi joħorġu minn dan mill-ilbis ta' dak iż-żmien. Il-kostumi joffru wkoll ċavetta għall-emozzjoni fil-opra. Allura, per eżempju, għandna tal-kostum ta' xieħ illi ix-xieħ fil-opra huwa il-vuċi kważi esterna, wiċċu qatt ma jidher, huwa il-vuċi ta' x'inhu sewwa. L-oraklu. Allura il-kostum ta' xieħ huwa kostum illi ma jqax perjodu, huwa kostum illi jgħix fl-istorja tiegħu waħdu. Mbagħad għandna l-kostum tal-protagonista ewlenija illi hija libsa sempliċi tal-era. Imma illi l-kuluri tagħha jinbidlu skont l-emozzjoni tal-film minn l-imħabba tal-bidu għadwejja u t-tibdil kbir il-gwerra ġibet f'din l-istorja tal-gwerra b'din l-imħabba illi qatt ma ikollha ċans li tifjorixxi.